kulħadd jgħid waraj minn qalbu, Mister Qaddis, niddikjara minn qalbi u minn fommi li din il-Bibja li nemmen jien b'qalbi hija tassew il-kelma qaddisa u eterna tal-Mulej. Mulej Ġesu, kellimni mill-kelma tiegħek, Spiritu Santu, Spiritu Talla, kellimni, illuminani u għatini r-revelazzjoni. Aħfilli d-nubiti kollha Mulej, u idlikli għajnejja, idlikli widnejja, u qalbi bl-Spiritu Santu, ħalli nifhem u nirċievi dak li għandek għalija llum. Niddikjara li jien għandi dak kollu li l-Bibja tgħid li jien għandi. Niddikjara li jien dak kollu li l-Bibja tgħid li jien. U jien kapaċi għal dak kollu li l-Bibja tgħid li jien kapaċi. Permezz ta' Sidi Ġesu Kristu, jien kapaċi u niflaħ fuq kollox permezz ta' Kristu li jaħdem fija. Lest nirċiv il-kelma tagħha u għadtu għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Illum ħankellimkom fuq suġġett pjuttost importanti ħafna. Ħafna minnkom saqsewni, saqsejtuni fuqhom, kellkom mistoqsijiet fuqu. Dan il-passaġġ qiegħed f'Mattew 12 u f'Mark 3. Mattew 12. Ħan nibda minn vers 22. Kulħadd jisma' sew, jiftaħ widnejh u segwi miegħi mill-Bibja. Imbagħad ġibulu quddiem wieħed għama u mbikkem maħkum ix-xitan. U hu fejqu, Ġesu fejqu. U hekk li l-imbikkem qabad jitkellem u jara. In-nies kollha staġbu u bdew jgħidu dan bin David tgħid imma l-Farizej għajdu warajja ma' il-Farizej. Meta sema hekk qalu dan mhux ħlief bis-saħħa ta' Belzebul. Il-prinċip ta' xjaten. Li qiegħed ikkeċċi xjaten, li qiegħed ikkeċċi xjaten. Jiġifieri il-Farizej, in-nies reliġjużi, bdew jakkużaw lil Ġesu lill-mirakli, lill-eġubijiet, ifejjaq in-nies u jkeċċi xjaten huma attribwiti max-xogħol tax-xitan. Iżda hu għaraf ħsibijiethom u qalilhom kull saltna maqsuma fiha nfisha issir ħerba. U kull belt jew familja maqsuma fiha nfisha ma tistax iżżomm wieqfa. Mela jekk xatan ikeċċi x-xitan, iġib firda fih innifsu. Kieku tajjeb kieku li x-xitan jaħdem kontra tiegħu, kieku tajjeb. Kieku jgħinha fil-Ministeru. Imma x-xitan ma jagħmilx dan. U jekk jiena Ġesu qiegħed inkeċċi x-xjatin bis-saħħa ta' Belzebul, u li jitkom bis-saħħa ta' min qiegħdin ikkeċċuhom. Għaliex għax qabel ma Ġesu ġi, ovvjament ix-xitan kien diġà preżenti u kien hemm ċertu dawk li jissejħu eżorċisti fil-Bibja li fit-Testament il-Qadim kienu wkoll b'xi mod ikkeċċu x-xjatin. Però mhux bl-istess mod kif ikkeċċi x-xjatin Kristu jew dawk li huma ta' Kristu. Mhux bl-istess mod. Imma kienu jafu li x-xjatin u x-xogħol tax-xjatin ma kienx ix-xogħol tagħha. U kienu lut. Jiġifieri kienu l-qraba ta' daw l-istess nies li bdew jakkużaw lil Ġesu inta toħroġ ix-xitan bix-xitan. Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħhom tagħkom. Ġifieri dawk kulitkom li fil-passat kienu joħorġu x-xjatin, qatt jakkużaw lilkom li intom qed takkużaw lili li jiena bil-qawwa tax-xitan qed noħroġ ix-xjatin. Ħa jakkużawkom jgħidulkom intkom kontu żbaljati. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjatin bl-Ispirtu ta' Alla, kulħadd jgħidha, inkeċċi x-xjatin bl-Ispirtu ta' Alla. Jew bl-Ispirtu Santu, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Dil-ġimgħa, meta kien it-tnej, iva t-tnej wara t-talb fil-għodu. Kenna sija talpa hawnhekk fil-għodu mis-sitta sas-seba' li nagħmlu fil-għodu
كل نهار تاني كل جمعة نكرجيكم تجوا عليا اتيجوا اكثر ناس عليا ويكون اربينا ورا ويكون او بريزنسا تاع تاع المولاي باباو برا ورا مورنا البلت مورنا شفتت منا البلت وجي فريدي و المراتيو مورنا البلت مورنا ان اسمو شي بوسترز شي كارتي ون افانجيليزاو و سبيشايت انت ايت ماتنين تاع شيدا تاع جهوفا و كنو هالوين كنو سويت برا فلاخر من الاخر سبيتشايت نتخسرهم. واحدة من الأفكار اللي قالوا اليوم احنا نسان نشاندرو السلطة تالا. رايتو لهم ماتيو كابيتلو 10 من فيرسويات القدي في جسو بعت للدشيبلي تيو ويشاندرو السلطة تالا باللي فيقو المرضى يفتخو الهومية العينين تالهومية ياتو السميخ التروش يكتشو الشياطين. Però di flista snifs arkli għattila aħna u kollin xandru s-salta talla un-baddi t-tegli imma daw bl-opra ta' xitan tamlu għomintom għattila u għattenta li ma t-murx ta'mel d-nub li li l-ek ma jħafillek għad meta instess it-tejgli li bħal xita ta' Ġehova supposxolkom ix-xandu x-xandu s-salta talla fejn huma l-opri s-sinjali u l-ġubijiet li intom qed tagħmlu. Jew bil-kontra bħal Farizej tgħidu li daw l-opri tal-Ispirtu Santu ġej mix-xitan. Ksieħed tbiddel l-istaġun fuqha mis-sajf għal xitwa irħa. Għalhekk itħassartom. Għan komplu. Smajtax għalilom ġesu, meta taraw dawn is-sinjali li ġejjin mill-Ispirtu talla u jigglorifikaw lill-Alla u jippuntaw kil-Ġesu Kristu, ara ma jfettilek xadilek mill-profondamenti, mill-pedamenti ta' moħħok li ġejjin mid-demonju. Għax kun qed poġġi ruħek periklu kbir li mbagħad taf x'imma tipprova tagħmel, tipprova terġa' tmur lura, tipprova tmur f'ġu f'ommok li jkun impossibbli. Mela, vers 28. Iżda jekk jien qed inkeċċi x-xjatin bl-Ispirtu tal-Alla dan ifisser li waslet ilkom is-salta tal-Alla meta naraw il xi ħadd inħeles mix-xitan. Is-sib l-għadda kellna wieħed li huwa lu li kien Luciferjen. Ġifieri kien jadura Luċifru. Hawnhekk rajna ħafna nies jinħelsu mix-xjatin eżis bi. U l-dawk li għajdu l-komentom biex xitan tamlu daw l-affarijiet, ponta su bajk fuċċom. U għajdu għat attent xinti tajt. Għat attent xinti tajt. Għan komplu. Mela meta naraw il-nis omja bħal marajnaw. Jaraw. Nistorox jisimaw bħal marajnaw. Nisifiqu minn mart kroniku jew li ma jitfiqx bil-medicina konvenzjonali. Dan mhux ix-xogħol tax-xitan. Dan huwa x-xogħol li l-Ispirtu tal-Alla huwa preżenti u li s-saltna tal-Alla tokkupa dan il-post u dal-poplu. Jew kif jista' wieħed jidħol fid-dar ta' bniedem b'saħħtu jaħtaflu ġiedu jekk qabel ma jkunx rabtu. U hekk imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi, jgħid il-mulej. U minn ma jiġborx miegħi ixerret. Isimgħu magħhom, moħħkom għaw. Dan huwa suġġett importanti, però ibqgħu isimgħu għax illum ħadd iġu lliberati. Ħadd inħelsu, ħadd irċifu l-paċi tal-mulej f'qalbkom, imma bżonn titgħallmuh dan is-suġġett. Għalhekk ngħidilkom li d-dnubiet kollha għidu kulħadd, id-dnubiet kollha. U da kollu jinħafrilhom il-bnedmin. Imnalla għala di għax Malta għaw ħafna li daw balla kontinwament. Għalkemm dejn il-kelma ma tfissirx kif naħsbu aħna bil-Malti, dal-wad ngħidilkom. Però meta Ġesu kien qed jgħid id-da, ftakar dak ma kienx qed jitkellem mal-Maltin tal-ħin kollu jidaw. Kien qed jitkellem mal-lut reliġjużi, daw ma kinux jidaw. Daw laqas biss kienu jgħidu l-kelma biss Alla weħda.
Ġifri jrid ittieħu kollox fil-kontest u llum ħanagħmlu lezzjoni ta' teoloġija għalikom. Mela, kulħadd jgħid warajja erba' regoli importanti ħafna biex tifhem il-Bibja. Kulħadd jgħidha di. L-ewwel waħda, meta taqra l-Bibja, ara min qiegħed jitkellem. Min qed jitkellem hawn? Ġesu, kulħadd jaqbelha? Lil-min qed jindirizza? Lil-min il-min qed jindirizza? Mhux qed jindirizza la lill-Kristjani. This is important. La lill-Kattolċi. That's good news for you people. U tidu għal dak li jagħmel dan ix-xogħol. Xorta tittindem minnu ta' għax qed tikser il-kmandament fejjgħidlek la semmix l-isem talla fil-batal, fix-xejn, għalxejn. L-unika privileġġ li ġie motililek biex jisemmi l-isem talla huwa meta tfaħħru biss. Bi anke meta semmih fix-xejn ukoll żies qed tkun kiesaħ. Anke meta ngħid nirralla bħal ma ġilu jgħidu ħafna Maltin, dik hija dawa tittindem minnha. Però grazzi Ġesu hija dawa li tinħafilek. U għadnub, għalkemm id-dawa li Ġesu jitkellem fuq hawnhekk m'għandha xejn saq x'hemm il-kelma li ħafna jużaw il-Malti il-kelma ħaq. M'għandha tsaqsam xejn. Ok? Però jekk xi ħaġa darba għal ħaq xi ħaġa jew ħaq dak u ħaq dak, il-kelma ħaq infatti hija ġudizzju. Alla jagħmel ħaq. Sewwa, jiġifieri inti meta tagħmel hekk kont iġib ġudizzju fuq nifsek. Però tista' tindem minn dak id-dnub, tindem iddu lej Kristu u jinħafillek. Halleluja. Għax Jesu għallek daw id-dnubiet kollha jinħafrulhom il-bnedmin. Amen? U dak kollu jinħafrulhom il-bnedmin. Imma d-dnub isimha wassa. Id-dnub ta' min jieqaf lill-Spirtu Santu ma jinħafirlux. Smajta dik? Kulħadd jgħidha warajja, id-dnub ta' min jieqaf lill-Spirtu Santu ma jinħafillux. Issa ħa ngħidilkom xi tfisser di. Amen. Halleluja. Xi tfisser tieqaf l-Spirtu Santu? Translations oħra jew tradizzjonijiet oħra jissejjaħ min jidneb kontra l-Spirtu Santu jew inkella id-dawa kontra l-Spirtu Santu. Infatti ħa ngħidilkom xi tajt bl-Ingliż. Ħalli naqrawha wkoll bl-Ingliż. Tgħid hekk kara. Whoever speaks a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whoever speaks against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, either in this age or in the age to come. Mela, u jekk xi ħadd jgħid, għidu l-kelma jgħid. Mela din tiġa fija nfisha huwa dnub li jsir imma joħroġ mill-fom. Sawa, jitkellem kontra. Tajje, jiġifieri dan it-tip ta' dnub biex iseħħ dejjem irid isriħ minnaw. La minnaw, la għax ħsibt, għax għaddili ħsieb pastor. Kemm ġieli nsmajt nies jgħidu li pastor għaddili ħsieb u beda jfisfis li għadu li jiena għamilt id-dnub li ma jinħafirx. Kemm minkom ġieli ħsibtu jew għaddilkom ħsieb jew ġieli bżajtu li inti għamilt id-dnub li ma jinħafirlek, xa għaddu għolli dejk. Kemm minkom tibżaw verament li jintom xi darba għamiltu id-dnub, għamon, għolli dejkom. Il-fatt li tibżaw ma kkommentajtuħx. Ma tistgħu. Ma ara, ħanejdikom minn issa. Ma xiex niġri, ma ħan sarħilkom raskom minn issa għax qed narakom nervużi, ġewwut minnkom. Il-Kristjan hemm klawżola waħda, nista' nfhimilkom fl-aħħar. Imma l-Kristjan ma jista' qatt jikkommetti dan-nub. Il-Kristjan ġenwin ma jista' qatt jikkommetti d-nub ta' dawa kontra l-Ispirtu Santu. Ma jistax. Il-Kristjan. U ħafna mid-dinbien għalkemm mingħajr Kristu xorta ħajintilfu, però ħafna mid-dinbien laqas huma ħati għadha dak id-dnub. Infatti dan huwa dnub li ma tagħmlux b'kombinazzjoni jew għax żgidxajt jew għax żlaqt. Dan huwa dnub tagħmlu fully aware, knowing what you're doing. Taf konxjament x'inti tagħmel. Mela, l-ewwel regola meta interpretaw il-Bibja hija min qed jitkellem, min qed jitkellem hawn? Lil min qed jindirizza? Il-Farisej, mela dawat ma mhumiex
Parti me sal-natalla, fil-sens, għadhom mumiex minn dawk il-poplu li għanwel din miġdit minn liqab l-Ispirtu Santu. Daw mumiex huma. It-tielet ħaġa, xinu huwa s-suġġett? Is-suġġett huwa li Ġesù aqra l-kapitlu kollu, issa naqraw ukoll f'Mark, kapitlu tlieta, fejn Ġesù qed jagħmel il-mirakli. Ġesù qed ħafna jiġu għandu jfejjaqhom. Ġesù ħafna qed jaħlisom mix-xitan, mill-qawwa tax-xitan. Alleluja. Il-Farizej kontinwament jaraw dawn l-affarijiet. Jaraw il-mejtin omu, jaraw l-om jaraw, jaraw it-toroċ jisimaw, jaraw dawk li huma lebruzi jiġu bil-ġilda ta' ġisimhom nadif qishom bejbi għadhom ħirġu mill-ġuf tomhom, jaraw il-dawk li huma mxajtna ma' meħlusin u xorta jaraw da kollu. Jisimgħu il-kelma qaddisa tal-mulej li ġiet ippritikata u profetizzata mill-profeti u minn Mosè u xorta jgħidu dan mix-xitan. Hemm kategorija żgħira ta' nies li jista' jkun li xi darba kienu Kristjani li jistgħu jpoġġu lilhom infushom f'din il-kategorija ta' periklu. Se narawha. Mela, smajtu għadi, mela l-kuntest, mela Ġesù qed jitkellem qed jindirizza lill-Farizej hawnhekk mhumiex Kristjani, it-tielet ħaġa hija li dawn huma għadhom mhumiex mimlim l-Ispirtu Santu, mhumiex mifdija, għadhom mhumiex inwildi minn ġdid. U l-kontest u s-suġġett huwa li Ġesù jagħmel il-mirakli, Ġesù jagħmel l-ġubijiet kieċ ix-xjaten bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u dik ix-xhieda kollha, dik it-testimonjanza kollha, dik l-evidenza kollha, il-Farizej iwebsu qalbhom u jgħidu dan mhux minn Alla. Imma anzi mix-xitan. Għaliex, jekk inti taqra l-kuntest kollu daw kienu jgħidu għal Kristu. Ma rridux jitilfu l-popolarità. Ma rridux jitilfu l-ħakma ta' fuq il-poplu li kellhom bħal ma xi ħuġġa Malta. Hekk għandhom ħakma u meta jaraw il-ħabbejtek jgħidulhom taraħx ħabbejtek dak mix-xitan. Meta jaraw jisimgħu bnies li jfiqu jiġu meħluża mix-xitan hawnhekk, laqgħa ma tmorrux hemmhekk għax dawk tax-xitan. Kemm qed tpoġġi lek innifsek periklu ħabib. Dawk tal-karizmatiċi, dawk li jollu jfaħru l-mulej, dawk li jisom boloħ, dawk mhux Ispirtu Santu, dak ix-xitan. Meta jaqgħu taħt il-qawwa tal-Alla u jibdew jinħelsu, meta jaqgħu taħt il-qawwa tal-Alla u jqum persuna ġdida, dak mhux minn Alla, dak mix-xitan. Oqgħod attent! Għax meta jiena kont fid-dinja tax-xitan, l-unika nies li rajda qgħu mal-art huwa meta kienu fis-sakra jew overdose bid-drogi. Qatt ma rajt l-ebda disco, l-ebda Paċeville, l-ebda night club, xi ħadd jaqgħa taħt il-qawwa tal-Alla bl-Ispirtu Santu. U din hija serja għax mhux biss kontra Alla, mhux biss kontra Ġesù, imma kontra l-Ispirtu tal-qaddis tal-Alla li jiġi biex jikkonvinċilek qalbek, jirattablek qalbek biex jasaq li Ġesù. U għaw nies li sabu l-Ġesù imma sal-bib. Ma jridux esperienza għal għawat Alla. Dawk it-tip ta' nies ngħid il-komandkom dritt, però ara ma tgħidux li dawk li jridu iktar tgħidulhom tax-xitan. Għax spiċċa tmur toqgħod miegħu għal omrok għall-eternità. Għax Ġesù tiegħi għadu jimla n-nies sallu mill-ġurata bl-Ispirtu Santu jitkellmu bil-lingwi, Ġesù tiegħi għadu ma skadix. Huwa l-Ispirtu li huwa l-istess Spirtu tal-bieraħ tal-lum u ta' dejjem. Huwa Ġesù Kristu l-istess tal-bieraħ tal-lum u ta' dejjem. Ġesù tiegħi għadu l-istess. L-istess Ġesù. L-istess Ġesù li mxew miegħu l-apostli illum jammar fija f'dan it-tempju. Halleluja, l-istess wieħed ma tbiddel xejn. U gruppi bħal Jehovah's Witnesses qed poġġilhom infushom f'periklu meta jgħidu daw xogħol huwa tal-Ispirtu Santu huwa tad-demonju. Gruppi oħra mhux dejjem kollha tal-Battisti xi kultant mhux kollha xi wħud minnhom. Jgħidu dan xogħol tal-Ispirtu Santu huwa tad-demonju qed ipoġġilhom infushom f'periklu. Gruppi oħra ta' Christadelphians qed ipoġġilhom infushom f'periklu kbir meta jaraw għawa tal-Ispirtu Santu jgħidu li tax-xitan.
gruppi oħra ta' Mormons, jew inkella oħrajn gruppi oħra semmi mentri, mentrit. Luterani, Metodisti, Anglikani. Tista' tkun karizmatiku, jew inkella jkollok it-titlu anka Pentekostali. Għax mhux imbilli jkollok it-titlu, għax ħafna għandhom it-titlu ma m'għandhomx l-esperjenza tal-Ispirtu Santu. U attent, għax kont Atti tal-Apostli 20, vers 28, u għal Ispirtu Santu li jira il-merħla tal-la palissa. Jekk aħna nisejħu l-arusa, u għal Ispirtu Santu li qed jikkortja l-Knisja biex titqaddes il-Knisja biex jippreżenta qaddisa u bla teba għall-miġja ta' Ġesu Kristu. Taf x'inhi l-aħjar ħaġa meta jkollok dubju u għadan ara. Dik hija l-iktar ħaġa wise u tkun qed turi għal kbir quddiem Alla. Meta jkun hemm ċertu esperjenzi nies mietu u jgħidu li raw l-infern, jew jgħidu li raw il-ġenna, jew jgħidu li raw viżjoni, jiena mhux li jaraw kollox huwa possibbli taqbel mal-kelma tal-la. Qed trassaq nies li Kristu. Għax daw id-dnej min-nies li huma msieken li qalu li hemm il-mirakli llum il-ġurnata dawk spiċċaw għaddew. Sewwa, u ma tawruni fil-passaġġ li orewni, ma kellha x'għasam xejn ma dak li qed jgħiduhma. Grazzi Ġesu. Anyway, il-mirakli mhijiex kwistjoni ta' mirakli. Infatti ħajn jidhirkom xi ħaġa. L-Ispirtu Santu peress li huwa l-Ispirtu etern, huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. U għaliex hija serja di, għax laqqas ara li ġew kontra Ġesu, Ġesu laqqas ibboderja. Imma li ġew kontra l-Ispirtu Santu, għax Ġesu kontinwament iddependa fuq l-Ispirtu Santu. Tinsiex għalkemm kien Alla, neżla lilu nnifsu xejn lilu nnifsu u ma qatx iqis lilu nnifsu għalkemm li huwa daqs Alla. Però qatt bħala skjav suddtu għar-reda tal-Alla biex jirbaħ fuq ix-xitan u jifdina lura lejn Alla bħala bniedem għaddis perfettament obbedjenti sal-aħħar f'kollox. Biex dak li m'għamilx Adam jagħmlu Ġesu Kristu. Halleluja. Gloria għall-Mulej. Amen. Issa ħan komplu. Morru fil-ktieb ta' Mark 3. Mark 3, ħan naqralkom minn vers 1. Raġa daħal fis-sinagoga. U kien hemm raġel li kellu jidu nixfa. U għadu jassulu kif jekk ifejqux f'jum is-Sibt. Jekk trid titkellem fuq legalizmu, ħares lej il-Farizej. Però mhux biex timitom biex tagħmel kollox l-oppost. Għax hawn min qed ħares lej il-Farizej fil-Kristjaneżmu u jispiċċa veru jimitom imbagħad. Biex ikollhom fuq xiex jixluh. Imma u qal il-raġel li kellu jidu nixfa ejja fin-nofs. Mbagħad staqsa lilhom x'iswa li tagħmel nhar is-Sibt, is-Sabat jiġifieri. Ġiet jew deni, is-salva ħajja jew toqtolha. Iżda huma baqgħu sikta u xi wieħed ħarsa qalila madwaru fuqhom imnikket Ġesu kien imnikket għall-aħħar minħabba lebbu sjeta qalbhom. U qal ir-raġel mit-tidek dak meddita u jidu reġa ġiet f'saħħita. U l-Farizej ħarġu minnu fih bdew jiftemu mal-Erodjani kontra tiegħu kif jaqirduh. Wow! Minn flok ferħu, bħal ma hawnx xi kultant nies ġodda l-pajjiż, minn flok jifirħu, pereżempju rajt raġel xi sena u nofsilu sentej. Kien hawn raġel kien maddas fid-droga u fil-pornografija, problemi fiż-żwieġ ġie hawnhekk. Fej inħeles, għata droga, kien jgħidli pastor, għat ma għassajt ferħ daqseg fħajti, kien jikpi bil-ferħ. Marant għassis kattolku u jgħu għasim għu Malta kolla għaw dix. Marant għassis kattolku għallu għara ma t-mulġa miktar. Aħadlu l-Bajbil, pero ma taħxu għet l-ura.
ħadu l-kotba par ma taħxej l-ora, basta jibqajmu l-qoddis par ora ġamaw l-ora fil-pornografija u fil-drogi. Basta ma jieġiċaw, basta jibqa taħtna, n-maħkum taħtna. Għax l-Ispirtu Santu ma jaħdimx fi knejja soħra, f'tana bis jaħdem. U tant jaħdem l-nis meta jiġu oppressati jibqgħu oppressati. Meta jiġu morda jibqgħu morda, meta jiġu dominjati jibqgħu dominjati. Tant jaħdem fi knejjes tagħna. Imma dak ix-xogħol tagħhom li jfiqu n-nies u jinħelsu mhix dan dak id-demonju. Għodu attenti, qed ngħidilkom bimħabba u bil-verità għax nibża minn Alla. U ma nixxikomx intilfu, assisin kattolċi, jekk ma taqblux miegħi u mal-kristjaneżmu għandek kull dritt, imma raqgħod attent! Salva l-ruħek li ma tmux tgħid xi opra tal-Ispirtu Santu hija mid-demonju. Għalkemm jiena mhux kulħadd jiggustani u nifhimhom. Però laqwa niggusta jien lili. Alleluja! Għandek kull dritt fuq dik mhux ħanoħu għalija, Ġesu ma ħax għalih għax ma ggustawx u ma aċċettawx. M'għandix problema jekk ma tiggustanix, ma tiffansjanix, ma taqbilx miegħi. M'għandix problema ma da kollu. Infatti laqas personalment m'għandi problema jekk inti tirreżisti l-Ispirtu Santu u tgħid li x-xogħol jsir River of Love u komunitajiet bħalna li huwa xejn ġej mhix xitan li ma tellef li xejn. Però l-ebda għadu tiegħi li huwa mellilu nifsu għadu tiegħi għax jiena wkoll xina dewwa m'għandix. Aħrajn għamlu lilhom infushom id-dewwa tiegħi dak mbagħad affari tagħhom. Però jien mandi għadu taħat, lejn ħadd, mandi għodju lejn ħadd. Kulħadd għandu dritt f'pajjiż demokratiku jagħmel li jrid, però għax importanti minnek qed ngħidilkom Kattolċi kollha kemm minnkom, Protestanti Ortodossi, Jehovah's Witnesses, Christadelphians, u għodu attenti għar-ruħkom. Jiena meta niġġudika ċertu affarijiet, id-dutrini niġġudika, mhux in-nies, għodu attenti. Hemm differenza kbira fil-Bibja bejn dawk it-tnejn. U meta nara xi ħadd fih u meta nara miraklu, m'iniex ħa nazzarda ngħidha mid-demonju għax ma sarx River of Love. Alla għandu l-modi tiegħu. Però li ninsaqsi, li ninsaqsi li n-nifsi għadi, dal-miraklu, dal-fejqan, dal-ħelsien, lilek resqek lej min. Lej Budda, lej Konfuċjus, lej il-Guadalupe, jew resqek lej sidek u s-salvatur ta' ruħek Ġesu Kristu. L-oħrajn huma kollha folozz u counterfeits tad-demonju. Imma Kristu Ġesu huwa l-verità, triq il-verità u l-ħajja. Jekk resqek lej Ġesu mela nagħtu glorja ta' dak li sar f'ħajtek, ħalleluja. Amen? Għadu attenti, għadu attenti. Amen? Mark lieta. Mela jew hekk qed naraw il-Ġesu tnikket għax dat jarhom bl-aktar mod ċar li daw mhux għax ma jafux. Hemm skrittura tgħidilna li minnu qas tarfin il-poplu tiegħi jiġġarraf, hemm skrittura tgħidilna hekk. Imma daw mhux m'għandhom xarfin. Daw il-mirakli rawhom, il-profesiji setgħu iqablu l-kotba tagħhom. Qalilhom Ġesu x'tgħid il-Bibja fuq il-profesiji tal-Messija fejn għandu jitwieled. U x'għandu jagħmel il-Ministeru? Imma daw baqgħu iwebsu qalbhom u jgħidu li dan mix-xitan. Id-difieri jisimgħuni, din mhux meta xi ħadd jgħid ej ħa jew ħa dik mhux dik id-dawa, dak huwa dnub iva. Però mhux fuq hekk qed jitkellem il-mulej, qed jitkellem b'mod speċifiku nies li raw missew semgħu Da'u! U bħal ma tgħid il-kelma tal-Alla, Tieni Pietru 2:22. Daru lura u bħal kelb li mar jirremetti kollox, reġgħu mar u da'u u da'u la'u u kilu kollu. U Ġesu jwissina lill-persuna bħal dak, is-sitwazzjoni tiegħu tal-aħħar tkun ħafna qar minn tal-ewwel. U jiena nemmen li hawn fostna Mawx daw it-tip ta' nies. Għax bidju fid kollha tagħkom u tiegħi inkluż, ħadd minnkom ma nemmen li intom konxjament qed tippruvaw tiġu kontra l-Alla u kontra l-Ispirtu Santu. Hawn xi ħadd qed jiġi konxjament kontra l-Ispirtu Santu hawn.
au shahati ti prova consciamente ja ja i gjë kontra e spiritu ta lau atara au it vek au shahat min kom ne shitani lu beri lak ber it falak mo hok in te kometeit dawa kontra e spiritu santu dak mein have lex hend hat mul infern de gitba ma fesesh anka ja kinti qi darba fil passat palma au min al jiddi speċi najt dik il-kelma ħaq kontra Ġesu, jew kontra Alla, jew kontra anka Marija, jew anka kontrija. Apparti li li beriktni u zitt li ktar il-bertu u d-dimalla, pero dak kollu jinħafillek. U anke jekk xi darba qed dik il-kelma ħaq ukoll kontra il-persuna ta' Trinità l-Ispirtu Santu, għax dik ma tfissirx hekk. Mhux qed ngħidilek, mhux qed inkoraġġik biex tgħidha. Però xi ħaġa interessanti għadna qatt il-ħadd ma smajt jgħid dik it-tip ta' dawa. Mhux veru. Jiġifieri as such it-teoloġija talmek issaħħek. Però anke l-common sense jurik. Kif jista' jkun qed dik it-dawa qatt ma jisma' l-ħadd jdajbi għadik? Għax mhijiex dawa kif naħsbuha la Maltija. Dik il-kelma bil-Grik hija l-kelma blasfemeo. Li tfisser dan il-kliem għan ngħidilkom ara. Il-kelma blasfemi, li ġem il-kelma Greek titfisser ħajdilkom bl-Ingliż u mbagħad bil-Malti, revile. To speak abusive of. And to speak evil of. Jiġifieri, meta jien immur nigdeb ngħid gideb kontra, meta jien ngħid kliem abbużiv kontra, u meta jien ngħid kliem ħażin kontra, offensiv l-Ispirtu Santu. U ħaġa oħra jrid ikun hemmhekk, ħaġa oħra. Trid tkun konxju li qed tagħmlu. Trid tkun konxju li qed tagħmlu da, da dnub. Però tant tkun imbagħad qalbek xrifet li ngħidilek il-verità, f'ħajti qatt ma ntqajt ma' Kristjan u jgħid li qatt ġralu hekk. Għalhekk qed ngħidilkom dan huwa dnub li huwa close to impossible for any Christian to commit. Close to impossible. Hemm klawżola waħda ħan ngħidilkom fuqha. Jiġifieri, iva dak il-bniedem li joqgħod jgħid nies ta' karizmatiċi u movement karizmatiku jew pentekostali u l-movement ta' Ispirtu dak li ġej mix-xitan, dak qed jagħmel lilu ħana rawha, dak il-dak qed ipoġġi lilu nnifsu f'periklu tal-infern. Però, kif tgħid il-Bibja qed ipoġġi lilu nnifsu f'periklu, jiġifieri mhux neċessarjament għadha qatat is-sentenza għadha ġiet maqtuha fuq għodet għax jista' jindem. Għax hawn nies, meta inti tkun fid-dinja biex tidher ħelu u ta' cowboy mal-ħbieb, tista' tgħid ċertu kliem. Mbagħad mur fil-kamra waħdek tgħid, ma tgħid għamilt id-dnub kontra l-Ispirtu Santu. U jiena nista' nserraħlek rasek illum f'isem Ġesu Kristu l-fatt li inti tinkwita li tista' tikkommettej dak id-dnub ma kkommettejtux. Għax min jikkommetti da d-dnub m'hemmx indiema f'qalbu. Ftakar l-Ispirtu Santu jiġi biex iġelek tindem ħater saqlej Kristu. Jiġifieri l-fatt li inti tiddejjaq li hemm ċans li stajt tagħmel dan id-dnub, innotaw dawk kollha li fil-Bibja kkommettu daw id-dnub qatt ma rriflettu tgħid tagħmel dan id-dnub ġew. Isma' żeb, tgħid jien għamel dan id-dnub. Qatt ma kwestjinjaw jekk għamlu ġew id-dnub, tant ġew momja, taw ġew tam qalbhom xrifet u tkienu konxi x'inhu ma jagħmlu li waqgħu fid-dnub li ma jista' jinħafer qatt. Ovvja, għaliex? Għax inti l-Ispirtu Santu huwa l-aġent li Alla batlek fil-mħabba u l-grazzja tiegħu biex jikkonvinċik ta' dnub. Issa jekk inti l-Ispirtu Santu tgħidlu le, get out of my life! Għalkemm mhux qed faċli biex teħles minnu, oraj, tiftakar li huwa kull imkien. Inti tkun qed twebbes qalbek u tkun qed tirreżistih u jisir periklu jekk inti tmut hekk. Però f'ħajti issa ħadd f'sens sieħ għadni ma qatt intqajt f'din is-sitwazzjoni. Għalhekk qed ngħidilkom huwa dnub li jista' jiġi kommess, però rari. Rari ħafna, rari ħafna. Jiġifieri għal darb'oħra serħu raskom int ma kkommettejx dak id-dnub. Kemm minkom sew dawk li qed jaraw dal-programm? Kemm minkom tħobbu l-Ġesu holiday, kisa se anke jekk inti fil-kamra tas-sodda tiegħek jew fuq is-sodda, jew fuq is-sifan, holiday jekk tħobb il-Ġesu. You see, ma stajx jikkommetti dak id-dnub jekk tħobb il-Ġesu. Hello! Kemm
don't have Holy Spirit Santo. Alright, bășurascom, bășudecom. Na. Kemincom, lumina licom și darba cometeitu dnu plima in hafer at. E dawa contra Spiritul Santo. Tobul Jesu, o lui deco. Dau cu alea. Impossible. Dacă nu mă comentei toși. Rarismul dane dnub. Però, il gburiat al alb, e când te reziste le Spiritul Santo, te da, e gel albea, che ser șerfa, o serepsa. Ana, han complu. Mela, il kittiba li kienu nizlu min Jerusalem, bdaw jajdu dana għandu fiħ, il Belzebul. U kol dan bissa ħada l-prinċab ta' xjaten, ija tikkaċċi xjaten. U sejħilom lejħu beda jkellimom bil-paraboli. Kif jista xitan ikkaċċi xitan? Jekk saltna din qasam fija nfisa, dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa, u jekk familja daqan qasam fija nfisa, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa, li kieku meta mela x-xitan qam kontra tiegħu nifsu, unfired ma kienx jista' jżomm sieħ imma jkun wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jaħtaf l-ġidu jekk qabel ma jkunx rabat lil dak il-qawwi, imbagħad id-dar jaħtaf ilu żgur. Ta' sew ngħidilkom, kollox jinħafrilkom il-lulet, jinħafrilhom il-lulet il-bnedmin. Id-nubiet u dak kollu li jgħidu. Imma min jieqaf smajtu għadi il-Spiritu Santu. Jiġifieri saċ. Għandar boħra, għedni repeti li nifsi għafna raġunijiet biex tifmuha u daħluha f'moħħkom, għax ix-xitan inqeda b'ħafna di, inqeda ħafna di biex wassal li ħafna Kristjani jispiċċu jmorru sptar mentali. Inqajt ma' nies li huma sptar mentali jew fejn jgħidu li jiena kommettejt id-dub kontra l-Spiritu Santu għalhekk ma jistax inħafer. Jiena u jiġġennu. Ix-xitan iġġennek. Huwa diffiċilissimu biex tagħmel dadnu, pażis ħabib. U l-fatt li inti qed tinkwieta li stajt ikkommettejtu ma kkommettejtux. Amen. Ħudu nifs qawwi. Thank you, Jesus. Imma min jieqaf l-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra jibqa' ħati għal dejjem għax kienu qalu għandu fih l-Ispirtu ħażin. Mela. Waħda mill-perikli żgur li inti tkun qed poġġi lilek nifsek f'periklu. Qed poġġi lilek innifsek f'periklu hija meta inti tirreżisti l-Ispirtu Santu. Issa, jekk aħna morru fil-Ġwanni, morru fil-ktieb ta' Ġwanni malajr. Ġwanni 16. Il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Vers 8, anzi ħan nibda vers 7. Madan kollu jgħidilkom is-sewwa jaqbilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmurx id-difensur l-Ispirtu Santu ma jiġix għandkom. Imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi juri lid-dinja li għandha żball dwar id-nub, x'ħaj jagħmel? Ħaj jikkonvinċi li mdinbin li huma mdinbin. U x'hom bad meta jindunaw li huma mdinbin, x'jagħmlu? Jiġru lejn Ġesu. Il-ġustizzja u l-ġudizzju, id-nub filli huma ma jagħmlux fija. Mela dan huwa d-nub smajtu huwa d-nub. Id-nub li ma jinħafirx. Min ma jemminx fi Kristu. Mela jekk Ġesu huwa l-unika salvatur tiegħek. U l-unika salvatur li jista' jaħlislek ħajtek inti tirreġettaħ, min għandek jista' biex jsalvalek ruħek. U tiġi d-dawa, għalkemm il-Bibja bil-Malti ma tgħidx dawa, tiġi d-nub li inti rreżistejt l-Ispirtu Santu biex issalva. Amen. Il-ġudizzju fil-prinċeb ta' din id-dinja huwa ġa kkundannat. Innota l-imkien ma jgħidlek il-ġudizzju huwa li l-Kristjan ġie kkundannat. Il-Kristjan, il-Bibja tgħidilna f'Rumani kapitlu 8 vers 1. Daw kollha li huma f'Ġesu Kristu m'għadhomx iktar taħt il-kundanna, m'hemmx iktar kundanna għal min hu f'Ġesu Kristu. Halleluja! Galmen? Inti f'Ġesu Kristu? E mara x'għedi dejjaqni, pastor hawnhekk għandi t-textix għandi naqra qed jigrifni x'għedinu. Dak mhux huwa kundanna, dak l-Ispirtu Santu qed jipprova jaqbalk minn widnejk u jgħidlek wake up! You're heading the wrong direction! Sejjer il-post ħażin! Qabel ma jkun tard! Qed iġiblek conviction dak li jgħidulu conviction bl-Ingliż. L-Ispirtu Santu lil Kristjan qatt ma jikkundanna aktar. He convicts you, yes.
But conviction is the work of the love of our Father. Hallelujah. Amen. Għax ma jrid palma dajdinna flew fit-tieni Pietru 3 ta' 9 li Alla ma jrid li l-ħadd jintilef. Hallelujah. Amen. Ma jixtieq li ħadd ma jintilef. U jekk tintilef għax int tkun ridt tmur l-infern konxjament. Amen. Palma ngħid fil-ktieb tiegħi twelit mismewwit, born from above bl-Ingliż. Ħadd ma jmur il-ġenna b'kombinazzjoni u ħadd ma jmur l-infern b'kombinazzjoni. It-tnejn huma jafu fejn sejrin u għaliex u l-għażla għamluha. Amen. Alleluja. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Għal dawk li forsi għad baqalkom id-dubju ma tgħid veru dak li jgħid il-pastor. Kif nista' nkun nafin, kif nista' nħoss? Għax min qed ix inħoss, irid il-ħass. U bħal ma tonħob ngħid jien il-ħass tih il-kanarin. Alleluja. Din il-kelma fil-Bibja ta' tirreżisti l-Ispirtu Santu jew id-dawa kontra l-Ispirtu Santu. Hija tinstab 16-il darba u 16-il darba tisfisser li tirreżisti lill-Alla. Qatt ma tfisser dik il-kelma li aħna sfortunatament bil-Malti hija kelma baxxa, imma għal skop biex nallimkom li aħna ngħidu ħaq so and so, ħaq so and so. Il-kelma ħaq weħda ma fiex xi ħażin, ma meta tagħmilha f'konnotazzjoni biex toffendi lill-Alla dak huwa dnupiva. Amen. Iġveri anke jekk għal-għazqat xaħat minn kom għamela dik, mux dak u għadnub. Mux dak u għadnub. Fisen, sena fi. Le, u għadnub, ma mux għal dak ġesu għat jirreferi. Amen? Alleluja. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 12, kulħadd sibtu għax din ħad il-libera, kazzis ħabib dil-diskutura. Marritkomx ma tkunux tafu ħudi dwar id-doni tal-Ispirtu Santu. Tafu li meta kontu pagani, intom kontum kaxkra blidoli u blestatwi, t'imu għom, t'farfru għom, t'kelmu għom, t'adura għom, t'imu għom, iġġaru għom fuq spallejkom. Mbataj madari l-għada fil-ħodu. Hello? T'offendix ruħak bil-verita, meta tisma l-verita indem. Waqt li għad baqalek il-ċans. Bla ma bis kontu tafu, iġifiri, Iġifiri Pawlu għamna kħed jidhom ma kontux tafu xintom tamlu. Waqt li kontu għattaddu iġifiri Kristjani. Intom qabel taf kontu tamlu qabel ma sirtu Kristjani. Kontu taddu raw lido li xaġa mejta. Issa saqtu lejna la ħaj. Għadu raw fil-spirtu u fil-verità. Amen. U għal min jek tintaqaw ma xi miskin b'xi titlu qudiem ismu u b'xi titlu wara ismu u jgħidlek imma dak fit-Testament il-qadim. Għat jħdan il-skrittura għal-berdej. Għamilulu fuq il-kejk. Għax di fit-testmenti ġdid. U nistan sibilkom turrun minnu fit-testmenti ġdid. Laqas għandi bżonn nifħu darba t-testmenti għadim. Ħafna minnkom kolkom diskussjoniet fuq il-Facebook jaħasra fuq l-idoli. Fuq, ikkwotaw Esodu kapitlu 20. Emru xmata skritturi oħra ħafna iktar ċari minnek. Deuteronomio 4, Deuteronomio 5, Salmija 15, Izaija 40, 41, 42, Ġeremija kollu, Apokalissi kapitlu 9, Apokalissi kapitlu 20, vers 8, dawk li għadu raw lido li ju jmutu għek jintilfu. U by the way, ma kux jgħadu raw bissewda, kux jgħadu raw letterament id-demonju. Awċ, kem għaddu mtitkellem di pastor fuq għajnt, sa kem mimmut! Għaxu għaparti mil-Vangelu li pritka Paolo, da Paolo pritka U kull fej saba di t-tip ta' xmerijiet, i-pritka xielo, ma' għaxe id-lom imma, għara ħali, għala ma' għaxe offendikom. Jesus loves you, this I know, for the Bible tells me so. Le, ma' kienx id-lom e? Kien irredom? Kem nix xuħut minnkom kalkom il-Pawlu, pastor? Of course Jesus loves you. U għalla ħares mhux hekk, għax kieku kollha moqlija.
Imma għaj nipritkaw il-Vangelu siħek jox, bok mux bieċa li taġab beslilek. Hello? Mela, għan komplu. Verse 3. Għalek najdilkom li ħadd u jitkellem bl-spirtu tal-Alla ma jista' jgħid Ġesu misħud. U ħadd ma jista' jgħid Ġesu il-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Ħa nara, ħa nagħmelkom test. Daw kollha li jintkom xi darba kellkom id-dubju li qatt stajtu kkommettejtu dak id-dnub li ma jinħafirx. Qolu idejkom fejn idhom. Daf li anke jiena kont itturmentat biha dej qabel ta' imma il. Qolu idejkom fejn idhom. Isimawa. Kemm minnkom dak li għolejtu jdejkom dak minn, kemm minnkom dak li kelkom dal ħsibijiet fil-passat, kob tħobbu l-ġesu għollu jdejkom. Mela, minn qalbek issa, tamlux bħal pappagall, number one jina ma nemmix fil-pappagallizmu. Ma għandi xej konta dak li jrabbu l-pappagall, imma li tkun bħalhom għandi kon l-kollox. Halleluja. Issa. Kemm minnkom dak li għolejtu jdejkom, jow sħajtu tħollu jdejkom, jow tħollu dal-programmu tħollu jdejkom jgħaj, praise the Lord, halleluja. Isimawa. Inti temmen b'qalbek kollha minn qalbek u daf li din tikkonvint minna Ġesu Kristu u l-mulej. Kemm minnkom din? Issa għidwa minn qalbkom warajja Ġesu Kristu u l-mulej. Għal dawk li qed jgħidu li mhux ovvja jgħidwa qed jirrepetu warajk bħal pappagall. Mela jgħidwa bħalkom waħedkom. Għaw xi ħadd li ma jemminix dik kolli dej. Taf biex jitkellimtu issa? Bl-Ispirtu Santu. U biex ngħidilkom kemm meta vero powerful din il-verità, ġieli ntqajt nies mid-dinja u ngħidilhom temnu li Ġesu Kristu l-mulej jgħidulek. Ma nafx. Ovvja, għax qatt m'għandhomx l-Ispirtu Santu. Jrid ikun l-Ispirtu Santu li jagħmar fik li ġelek tgħid Ġesu. Inti, il-mulej. Alleluja! Gloria al-mulej, thank you Jesus. Amen. Issa ħannara kemm minnkom żgur għandkom l-Ispirtu Santu, għadu ma telaqkomx u ma kkommentajtux id-dnub li ma jinħafer qatt. Ħannara kemm minnkom kapaċi tgħidu Ġesu Kristu huwa minn qalbek Ġesu misħud. Kulħadd jgħidha. Come on. Minn qalbek jgħidha. Ej, Ġesu Kristu għamis xub, tejda, come on. Dak huwa sinjali ieħor li għandkom l-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu qatt ma ħajġilek tejtek. Halleluja! Amen! Gloria l-Ġesu! Jiġifieri jekk xi ħadd minnkom qatt tagħdilu dan il-ħsieb li poġġielu fix-xitan f'moħħu, u inti għadek tħobb il-Ġesu. Temmen b'qalbek kollha li Ġesu Kristu u l-mulej. U ma tindenjax ruħek il-laqgħu taż-żarda tgħid li Ġesu huwa Kristu Mesħud. Fisser l-Ispirtu Santu għadu jgħixha fik u inti talla. Imma għiex talla. Imxi ma alla, għax Ġesu mhux biex isalvak naqrab biex tidħol bil-bankina tal-ġenna u tidħolek kim kaxka. Sawa? Ġesu jgħid, il-Bibja tgħid, hemm min ħajidħol ekkara. Daħal mal-bib u ħajidħol inkaxxat. Għalhekk il-għadba tal-ġenna tleq. Sawa? ħajidħol imkaxkar. Sewa imma kif jidħol ħadd ma jinnuta. Iċċaqlaq xi ħaġa, u hu għaddejjek u ħadd ma tinnuta. U mbagħad hemm dawk il-Bibja tgħidlek li deħlin u kif jaraw ġej Ġesu jmur fil-bib jilqgħu jiftħu l-anġli ġej jew. Kulħadd jipprepara orkestra ġej il-tifel tiegħi, ġej binti dik qiegħed timxi miegħek, dik qiegħed tomdini, dak kien jimxi miegħek, dak kien jitlob, dak kien fittex fiċċi. Ejja ħa nagħmlulu festax ġej. U jiftħulu l-bib berra. Oh, alleluja! Lim, wieħed minnhom inti daw? Amen? Thank you, Jesus! Nemmen b'qalbi kollha li l-bibien tal-ġenna ħajkollhom ħafna drabi jduqqu l-orkestra tal-ġenna meta jiġi wieħed mir-River of Love. Amen? Hallelujah! Thank you, Jesus! I'm having fun in the sun! Amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Gloria lill-mulej, kemm inti tajjeb mulej. Hallelujah. Il-fatt li inti Kristjan u meta tħossok ħażin fl-ispirtu tiegħek li dnibt, ma ninsija qatt kien xi erba' snin ilu konna għadna nintaqgħu l-gżira, issa nintaqgħu ħażabuġ. Darb'oħra ma nafx fejn ħa nintaqgħu.
Forse inta office ma wita xġirrebċe. Imma kina u Simon, nam għara għara jaddak tal-mustaċi, uġi għajli pastor, kemmet nħosni ħazin. O pastor ġarali, għadu nħosni ħazin, naħseb dnibt. Għatlu tajja bħed nħosni ħazin, għalli xini? Għatlu l-fat li għadħosni ħazin, li dnibt, fissa l-spirtu tal-la tjaħdem fik, u għati konvenċik biex tindem ħaddu l-Kristu. Alleluja, that's good news! Amen! U minn dak inqalla u kien hemm xi wħud li jimitaw li jġiedu li tinħossna ħażin għax għamel dnub u tgħidlu praise the Lord. U ħafna drabi kollhom l-istess espressjoni li kellu Simon dakinhar. Thank you, Jesus. Alleluja. Mark 9, vers 39. Ġesu jgħidilna li kien hemm xi wħud li bdew ikeċċu x-xagħtin f'ismu imma ma kinux mad-dixxipli tiegħu mal-gang ma' 12. Sewwa, u Ġesu qalilhom ħallihom, ħalluhom ikeċċu x-xagħtin. Għax minni kħadċi xħaten fismi il-lum, ma jistax faċilment l-għada jiduru jgħid kontra tijaj. Iġifiri meħdi kħadċi xħaten fismi, kunu għafu li danu għaveru b'nidem talla, u li s-saltna talla għada foskom, Maltin. Thank you, Jesus. Id-dawa tal-Ispirtu Santu, jow li nifqu kontra l-Ispirtu Santu, man u għadnub u kważi impossibli kristjan għati kommettuħ. Pero jintom u għadu attenti għax jgħem fl-Iskittura fejnem. Fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 u anke f'Efesin kapitlu 4 u 5, fejn jgħidilna xi wħud iniktuh l-Ispirtu Santu. Bħal meta ngħidu bħal xi ħadd meta nqassu kontra xi xejn, l-Ispirtu Santu jgħid aħ qed weġġani dak ġismi. Meta tgħid kontra ħuk, meta tgħid kontra l-pastor, aħ qed weġġani qed niktu l-Ispirtu Santu. Meta aħna websu qalbna bl-injoranza tagħna, bl-orgolju tagħna, il-Bibja tgħidlek oqgħod attent li inti ma you do not grieve or quench the Holy Spirit. Meta aħna xaħat, meta aħna isna nitfuħ l-Ispirtu Santu isna. L-Ispirtu Santu għet jopera, jisimaw nizew għax ditu għattalikom. L-Ispirtu Santu għet jopera, u inti moħħok għet tibbat SMS il-boyfriend li tqajt maħħafu il-Facebook il-bira. Jow inti emmek għet tuħu ek, għet tippassiġa għet pejje barra. Jow inti l-Ispirtu Santu għonek għet jopera, u emmek għet nħdu donuts. Taf xie tfisser dik il-kelma quench, tfisser qed titratta qisu xejn mhux hej. Jiġifieri hawnhekk il-mulej, dak mhux żnub li ma jinħafix, huwa żnub, imma l-Bibja tgħidlek tagħmlux qed tnikket l-Ispirtu Santu, qed titfih bħalma ta' għandek xema u tfejta u qed tniktu, qed tgerxu. Però dak mhuwiex m'għandu x'aqsam xejn għal darba oħra ma' żnub li ma jinħafix. Issa ħantikom biċċa għadma tal-aħħar. Morru fi ktieb tal-Lut kapitlu 6 u flatti tal-Apostli kapitlu għatti tal-Apostli kapitlu 9, le kapitlu 7. Mela, l-istess Lut li kienu fi żmien Ġesu, kienu l-istess Lut li kienu fi żmien id-dixxipli u l-Apostli tal-ewwel Knisja. U jekk aħna naqraw, tafu li flatti tal-Apostli kapitlu 4 l-Apostli intaqgħu kienu madwar 3,000 ruħu fuqhom u bdew jitolbu t-talb tagħhom riet dak il-post. U marru evangelizzaw u xandu l-ġesu. U l-mulej ħadem baħħom bil-ġubijiet, bil-mirakli u bil-sinjali u bil-fejqan u nis jinħelsu mix-xitan. U għet minn daw il-nis li ħadem għalla permessijow u għastifnu li huwa l-ewwel marti ta' knisja. U bdew jiġu kontri il-Farizej, innotaw dejjem ir-reliġjużi jiġu kontra l-Ispirtu Santu. Infatti ħanejda di, għax il-verità hija l-verità. Darba kelli ħabib tiegħi u li kien parti minn grupp karizmatiku kattolku. Li nemmen li hemm ħafna tajjeb fihom daw il-gruppi għalkemm nippreferi karizmatiċi Kristjani bla dubju ta' xi. Imma anyway, hemm it-tajjeb ħafna u hemm minnhom li esperjenzaw anke lill-mulej. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Anyway, apparti minn hekk però dan kellu ġuħal Alla. Untaqa' mal-mulej esperjenza l-Ispirtu Santu u beda jħassu li għandu jmur isir qassis mar is-seminarju. Wara sena ħareġ għalli l-imbarazz u t-taqlib li sibt ġo seminarju meta fejn fejn mort biex infittex il-Alla, iktar ħawdu l-pedamenti ta' moħħi, iktar beduni min Alla. Titissib il-Alla? Fuq orkubtejk, aqra l-Bibja, faħħar il-mulej, tit-esperienza, River of Love, Sapphire Suite, Mdina Road, Ħażabuġ.
the truth must be preached. U da mux għed nikdeb għed nejdu u dim l-spirtu ħajtalla. Mux għed nivvinta u għal-verita. Mandi għalfejn nivvinta xejjen. Number one għandi l-bizatalla. Amen. U jien taf ximportani xjaħsepu. Mux taħsepin. U min jipritka l-Vangelu jaqbel jaddotta l-istess attitudni. Amen. Grazzi mulej. Isim għawax, għallu, meta mela daw b'dew jipersekwitaw l-Knisja. Daw jipersekwitaw l-Apostli. U Stefano għallu l-omek, vers 51. Jani stara sipsa. Intu malaqtu qalbkom u saddejtu idnejkom. U dejjem waqaftulu l-Spiritu Santo. Daw l-istess nies li waqfu l-Ġesu Kristu. Imminu taw, mux l-Ġesu Kristu jifu. Mux li l-Stefano kena diqsu, etifqu l-Spiritu Santo. Meta jieġu kontra tijaj, mux kontra Gordon etiġu kontra l-Spiritu Santo. Meta jieġu kontra tijaj, kax inti ta' Kristu għattaman ta' kluja sew u d-malla, mux kontra tijaj, etiġu imma kontra l-Spiritu Santo. Alleluja. Mbagħad, vers 54, meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u minflok nidmu. Irvillaw ir-rabja iktar. U bdew jeżdu snienhom kontra tiegħu, imma hu minn bliebb l-Ispirtu Santu bajneh fis-sema ra l-glorja tagħha u ħanejda diha x'hawn bżonn xi ħadd jismagħha sew hawnhekk preżenti u sew fuq it-televiżjoni. Jekk kien tagħha, Stefano ma beżax jippritka l-verità anke meta ma kienx popolari u meta kien waħdu. Għax bajt nintaqa' ma' nies reliġjużi, imma jekk ngħidilhom il-verità jitilqu mill-Knisja. Forsi jekk tgħid il-verità jkun hemm ħafna li telqu jiġu. Però don't worry, we're taking care of that business. Infatti nemmen li ħafna knejjes f'Malta huma totalment bankrupt. Bis-serjetà, bl-aktar serjetà tnejda di. Bankrupt totali spiritualment. Imminta ma tamlu zbali Iva, ma meta namluħ nindmu, mux nuqad niskużax. Mux nattieħ, speċjalment ikun hemm xi skandlu moqżis li jista' sar komuni ħafna f'ċertu kamp. U dak li nisimgħu, aħseb wara ma nisimgħux. Repent! Indem, u dur, għalbe kolla li Ġesu Kristu, u wieqa fil-ġustifika d-nub tiegħek, kif ħajjen ħafillek jekk tiġġustifikah? Aħjar tindem, aħjar tumiljar u għek dejt mulejjina d-nibt kontra tiegħek, aħfilli u ssib il-maħfra u ssib il-mulejjan ek, u jaħslek bid-dem għaddix tiegħu. Milli tuqgħod tgħid imma mhux anke hu ma jagħmlu hekk. Mela mur magħhom l-infern. Imbagħad, mela, vers 56. 57. U għal, għara, jgħad nara s-sema ftuħa u l-bini l-bnidem fuq l-lemin talla. U għum ma nfesċew jajtu kem jifilħu u jisoddu, u jisoddu, u jisoddu. Daw il-nis, mux ma semawx. Daw il-nis, ma ridux jisima. U daw il-nis ma jġux river of law. Għax kieku jiġu l-ewel ħagġa ma jkollhom, jiġi kollhom jinħelsu mis xitan li joqogġo fiju. Halleluja. Ħajdilkom storja qabel ma mmorru Lut kapitlu 6. Mary Baxter, temmen jew ma temmenx fija, titkellem fuq raġel li mar l-infern u dan kien pastor xi darba. Jiġifieri jiena naf li mhux fil-ħdan il-Knisja Kattolika biss jeżistu l-Ereżijiet u żgur. Imma fil-Knisja Kristjana, meta xi ħadd jiżbalja, ma nogħdux ngħidulu żiżi żiżi, ngħidulu indem u tbiddel għamilek. U iktar ma tkun tidher iktar tittindem malajr. Għax hemm rux ma ta' nies qed influenza u tispiċċa tiskandilizzhom. U Ġesu mbagħad jgħidlek aħjar tkun għalik qatt ma twelidt. Issa. Mary Baxter titkellem fuq pastor li kien jevanġelizza bħalma t-nevanġelizza jien. Bħalma naraw ħafna nies jevanġelizzaw u jagħmlu sew xogħol tal-mulej. Però da darba x-xitan it-tantaħ bħalma tgħidilna l-iskrittura eżatt, ix-xitan it-tantaħ lil-Ġuda. Għax ġuda domana sallum. Kenna ġuda u tgerrix, grazzi Ġesu. U jekk ikun hawn ieħor bħalu jerġa' jitgerrix.
سواء جودة ما يندم شو زي صحبي افتكروا هذا عش على عينيه على ودنه إيمانوي ده البرسونا الملاك يزار بدوني بيركوب فاميليا تايبا بيركوب كاروتسا صبيحة بيركوب دار صبيحة بوليت مدار بشيطان التنتخ بشيسرا الفلوس تاع الملاك عليك لذلك الرجل البرخ جوا المدينة ينا متى قال لي خانتك شخاجة تلفزيون تلودين من هاو التلفزيون تلوديك مش عليا ما سايش قديبت مش عفيا اما داك لدني بريد كاين وما تيجي كله فوي وما دان عدني ما سبيس ما سبيسيايج ومنيش خاني سبيسيا في سبجيزو كريستو امين إذا ياك شخات يشتي اتيني عشني ورابي شمو نيكول اكلا نهودا اما تتايد لي انتي لدي باستر يالكلا بيش مر مال مرات ياكوب وليدك يقولوا هذا هم بيرجيلك اما كنت تيجي لدينا شوط المولاي اس 1 سنت من ماني هو عشان دي البيزا تلا امين ايمانويل ام او ورا لسبيتش بابا مال فلوس اسمع متى الشيطان يدخل انا ما تحسبش دار بهيت لا سكوم بزيتك بس تحط له ايديه لما تبدا هوت لوك اون او ما تبدا هوت لوك ادي وبعدين بده يحط لك ساعك وبده واحدة بده يسيب لك نفسك تبريد كذا كله كونترا اللي شدار ببريد كاي كونترا تيو وبعد سبيتشا كلو ام اف افير سسوالي برمزويتش بدا يش بفير المولاي باتلو ابوستلي بروفيتي نستلا بيش قلموه وبس قلبو كونترا تخو بدا يعلم دوتريني كونترا لسبيرتو سانتو سخان سترا بدا ينيغا لجدار بينا لكونت نمم في سبيرتو سانتو مش فيروتا دا كلو خمريت وبدا يبريتكا كونترا داك لجدار باكي نمم فيه بدا يبريتكا كونترا الموفمنت لسبيرتو سانتو قلبو بتشريف سبيرتو ديو بدا يدلام المولاي باعتلو قدياتي او سكن فلاخر جسو تانت حبو لديرلو جيسو ستيس جيسو ستيس ديرلو لي للجيسو تيلي تستطيع تخبيها كم تريد أفارتيها وتتن متى جيسو ديرلو بش يندم ده الراجل من فلوك ندم على ودنه وداربا فتيت ورا ده كله خارج من الكنيسة ما نفش بتا كنيسة قالو وخبط وميت فوق l'accident. Pastor li darba prit kal-kelma, ral awa talla, da is-salt na talla u l-awa talla tal-Spiritu Santu, u l-lum jgħat l-infern. Iva fl-infern hemm papiet, hemm misqfijiet, hemm nies li marru komunitajiet bħal daw, marru l-qudisiet, imbilit mur il-komunità, il-fellowship jew il-qudis, u tista' tmur kwalinkwa waħda minnhom. إما يك قلبك ما تكونش نديمة ألا بيا تتخق مش دي إما بلا ما تتخقش يك كنتي يعرف شدنوب اندم قبل ما يكون تارتويس عشان سبيرتو سانتو يتكلمك اللو من دان الفوم من دي الخمارة سبيرتو سانتو يبروفاي يجيب لك كونفنسيوني في قلبك بيش تندم إيقف jekk taf x'għandek tagħmel u m'intix tagħmlu qed tidneb. U jekk ma tiġix River of Love iktar ma jfissirx li ħad tidneb inqas. Qed tidneb u qed tirih ċar il-mulej li jint ribellux. U r-ribellijoni u s-seħer huma l-istess. Għax kun qed tiġi kontra l-Ispirtu Santu. U jekk tiġi kontra l-Ispirtu Santu, ejd li min wara ħajjejnek. Lut 6. Issa hawnhekk Pawlu jitkellem fuq grupp ta' nies li huma ftit fil-ġisem ta' Kristu. Ħanibda naqralkom minn vers 4. Għax ma jistax ikun li traġġa' lura għall-indema lil dawk li isimgħu waseħ ħanqraħilkom l-ewwel. Wara li darba sfaw imdawla. Wara li daqu d-don tas-sema tnej fl-Ispirtu Santu, wara li daqu t-tjubija tal-kelma talla klieta, u l-qawwa ta' żmien li għad irid jiġi erba,
imbagħad jerġgħu jaqgħu għaliex dawn bl-istess imġiba tagħhom jerġgħu jsalbu lill-ibn tagħha u jwaqgħuh qatt maqdir. L-art tixrob ix-xita li sikwiet taqa' fuqha jekk hi taqa' tagħti wċuh tajba lil dawk li għalihom tinħadem ikollha l-barka minn Alla. Ġifieri jekk inti tagħmel il-frott f'ħajtek, moħkomgħu. Jekk inti tagħmel il-frott f'ħajtek, Alla jbirkek. Jekk tisma' l-kelma tal-Alla u l-mulej jgħidlek mur u wettaq dak li smajt, Alla jbirkek. Imma jekk tagħti xejn ukoll li għal xejn ma tkun tiswa, imma tkun waslet biex, isimgħuha. Dan u dan huwa importanti biex kulħadd jgħidha warajja. Id-dnub, kulħadd jgħidha warajja, id-dnub li wieħed qatt jista' jagħmel kontra l-Ispirtu Santu, id-dawa kontra l-Ispirtu Santu, mhuwiex qatt wieħed huwa proċess. Isimgħuha x'inhu jgħid il-mulej. Għalxejn ma tkun tiswa imma tkun waslet biex tiġbed fuqha s-saħta u tispiċċa biex jaħar huwa. Jiġri tkun waslet biex. Jiġri sakemm għadek ħaj, isimgħuni dawk kollha li intom minnalikom xi darba għamiltu dan id-dnub. Sakemm għadek ħaj, jekk xi darba inti għajjart xi bniedem tagħha, ikkritikajt il-moviment tal-Ispirtu Santu wertu dan tax-xitan, irreżistejtu. Imma mhux xi ħaġa li tkun qed darba, mhux xi ħaġa li tkun ħaddilek xi ħsieb darba, tkun għamilt ħajja silta ħajja. Proċess. Qed poġġilek fil-periklu. U qed tasal biex tintefa' fl-infern għal dejjem. Però sakemm għadek ħaj, qatt baqalek iċ-ċans tindem iddu l-Ġesu Kristu. Għax dak li inti d-dnub li tkun għamilt fl-injoranza, Alla jaħfirlek. Qed tifhem meta inti tkun taf konxjament x'inti tagħmel. Qed poġġilek innifsek f'periklu. U ħafna min-nies li jgħidu jiena għamilt id-dnub kontra l-Ispirtu Santu m'għamlu xejn, kienu ignoranti. M'għamlu xejn. Qalu forsi ħaq, jew daħlilhom xi ħsieb ix-xitan, imma mhux dak huwa d-dnub. Sakemm inti għadek qed tibża, sakemm inti għadek qed tħabbir rasek u qed tħokk rasek li tgħid għamiltu jew m'għamiltux, dak huwa tfisser għadek m'għamiltux. Għax kieku inti m'intix qed taħseb li għamiltux jew le. Amen. Imma l-bniedem li jirreżisti x-xogħol tal-mulej u jsejjaħ ix-xogħol tal-mulej huwa tax-xitan qed ipoġġi lu nifsu f'periklu. Amen. Isimgħuha di, mela jekk Kristjan isimgħuha di l-kategorija ta' Kristjan li issa jpoġġu lilhom fushom f'dan il-periklu li f'ħajti issa li ma tqajt ma' ħadd għalkemm hemm wieħed partikolari naħseb fuq u jalla mhuwiex hu. Isimgħuha. Erba' affarijiet dal-persuna daq. Biex jista' jikkommetti dan-dnub li ma jinħaf il-luqat. Erba' affarijiet. Isimgħuha. Wara li darba sfaw imdawla, mela x'kellhom? Imdawla. Raw. Id-dawl tas-salvazzjoni. Raw id-dawl tal-Vanġelu ta' Ġesu Kristu. Daq u d-don tas-sema tal-Ispirtu Santu, ġifieri daw, daquh, esperjenzawh l-Ispirtu Santu. Mhux biss qraw bih fih fuq xi ktieb jew semgħu xi pritka, daquh esperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu Santu f'ħajjithom. Wara li daqgħu tjubija tal-kelma tagħha, ġifieri l-kelma tagħha mhux Jesus loves me this I know, issa jafu biss, jafu ħafna affarijiet mill-kelma tagħha, jafu l-laħam, daqgħu l-laħam, kilu l-laħam. X'iktar? U anka l-qawwa ta' żmien li għad irid jiġi tas-saltna tagħha. Raw il-mirakli, raw l-ġubijiet Alla għażhom biex jaħilsu x'jaten. Jekk daw in-nies li jkunu Kristjani għaddew minn daw l-erba' proċessi. Mbagħad wara bħal m'għamel dak il-pastor jiġu kontra jkunu qed poġġu l-infushom f'periklu. U l-Bibja semmi grupp ta' nies li huma Kristjani għax dew wara kollox kienu Kristjani qed isemmijaw. Flut kapitlu 10, li wara li tkunu smajtu l-verità morru naraw hawnhekk u ħanet spiċċaw hawnhekk, ħanet tolbu issa. Luta 10, vers 24, naraw kif nistgħu nħajru lil xuxin għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien kif ħadu d-drawwa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb il-xuxin. U dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħed joqrob jum il-mulej. Għax jekk wara li ħadna t-tarif sħiħ tal-verità. Ħadna t-tarif sħiħ tal-verità wan. Nidimbu minn rajna ġifieri naf x'jien nagħmel. Smajtu għadi? Naf li qed nagħmel il-ħażin.
Naf li iħad neħx fidnub. U għalat jgħid li iħad fidnub. Iħad min dak idnub. Għaxet poġi l-għin nifsek periklu. Dak jgħu l-Spiritu Santu ti prova jġbdak. Ti prova jirbħek. Għet jiprova li jinti ma tintilifx. Memx, ma jemx sagrifiċi uħor għadnub xie jisir. Jibqalna bis li nsennew tal-biza l-ġustizja, il-ġudizzju u l-ħuġġieġa nhar li teqred lilha dewwa t'Alla. Jekk wieħed iwarrab il-liġi ta' Mosej jinqata għall-mewt, jingħata għall-mewt bla ebda ħnina fuq il-kelma ta' tnejn jew tliet xhieda, aħsbu kif x'kastik aktar aħraġ ħaqqu dak li kasbar lil-bien Alla smajtu għax jagħmel. Li jniġġes id-nemm ta' id-demm tal-patt li bih tqaddes. U li maqdar, li rreżista, li ġi kontra, l-Spirtu tal-Grazzja. Għax aħna nafu minu dak li hu li qal tiegħi u l-ħaq jienu li nħallas u koll jagħmel ħaq il-mulej mill-poplu tiegħu. Ħaġa tal-biża li taqa' f'idejn Alla l-ħaj, kapitlu 12, vers 29, kapitlu 12, l-aħħar skittura. Tgħid għax Alla tagħna war nar irriedi. Eżis ħbieb. Serħu raskom li intkom qatt m'għamiltu din id-dawa tal-Ispirtu Santu jew għamiltu id-dnub li ma jinħafirx. Però hemm dnub li huwa simili ta' dak li tkellimna llum li inti taf il-verità, il-mulej iwessik batlek SMS permezz tal-pastor, rajt film, rajt sign, xi ħadd ċempillek. U inti le irid inkompli fidnu għax għadni żgħir ħangawdi pastor. U attent għax qed tirreżisti lill-Ispirtu Santu. U sakemm inti qed tirreżistih ma tistax tindem. Imma meta l-Ispirtu Santu jiġi biex jikkonvinċik jgħidlu grazzi Ispirtu Santu. Nindem minn dan id-dnub u nerġa' lura lej it-triq tiegħi lej il-mulej. U l-mulej jaħfillek dnubek. Il-bniedem li jukkommetti da dnub, li dnub la ma jinħafirx, ma jindem qatt, għalhekk ma jinħafirx. Battu għadi, kull ħadd jgħidha warajja, id-dnub li ma jinħafirx, id-dnub li aħna bil-Malti nsejħulu d-dawa kontra tal-Ispirtu Santu, huwa d-dnub li l-bniedem jagħmlu għax dak il-bniedem qatt ma wasal biex jindem. Amen. Għaw xi ħadd għandu bżonn jindem illum u jdulej il-mulej. Baxxu rasna, ħanitolbu. Id-dnub kontra l-Ispirtu Santu ma jistax jiġi kommess minn Kristjan ġenwin. Il-bniedem li jaħseb li xi darba qatt ikkommetta da dnub u qed jinkwita fuqu jista' jserraħ rasu li qatt ma kkommetta dak id-dnub. U inti qiegħed okej mal-mulej. Tista' tindem minn dnubiet oħra fil-ħajja tiegħek li forsi sejt ikkommettejt imma qpija. Ma kommentejtx id-dnub li ma jinħafilekx. Id-dnub kontra l-Ispirtu Santu mhix xi dawa bħal ma ngħidu bil-Malti sfortunatament ħafna. Mhuwiex qatt wieħed huwa proċess ta' ħafna qatti wara l-ieħor u rreżistejt l-Ispirtu Santu. U d-dnub min jagħmel dan id-dnub m'għamlux b'injoranza, għamlu konxjament jaf 100% x'inhu jagħmel. L-unika nies li jistgħu jikkommettu dan id-dnub li huma Kristjani bħal ma qrajna Lut kapitlu 6 u Lut kapitlu 12. Huma l-Kristjani li daqu l-qawwa t'Alla, kielu l-kelma t'Alla, esperjenzaw l-Ispirtu Santu, jafu minnu Kristu, jafu minn il-persuna ta' Ġesu Kristu u xorta għal u widnejhom. Dawk in-nies li jafu da kollu u jridu jkomplu jgħixu fid-dnub qed ipoġġu lilhom fishom fil-periklu. Però jekk tindem, hemm il-maħfra. Għal darba oħra nerġa' nfakkarkom, id-nies li jkommettu d-dnub li ma jinħafirx, ma nħafrilhomx għax qatt ma nidmu. Għalhekk. Amen. U n-nies kollha fid-dinja li ma jdurux lejn Kristu, daqs li kieku għamlu l-istess dnub u b'ċertu mod hekk għamlu għax ma darux lejn Ġesu Kristu. U issa m'hemm ħadd jista' jistaħfilhom dmietom. Jekk inti hawnhekk illum jetgħu preżenti magħna u tgħidli pastor jien għandi bżonn nindem minn dnubi
undur lej Ġesu Kristu b'qalbi kolla u ngħidlu jaħfil id-nubieti. Jekk din persuna hija inti, jekk inti veru tittara wiċċalla, jekk inti verament tissalva, jekk inti verament bl-ebda mod ma titmur l-infern, u din persuna inti illum tittejd Ġesu hija f'ħajti, kun is-situ salvatur ta' ħajti, dal-persuna hija inti għolli jdejk fejn int. Daw kollha li għolejtu jdejkom. Jew suppost għolejtu jdejkom u muħdej siġġu sa stess fejn intom. Kam. Quickly, I wanna pray for you. Alleluja. Kulħadd jgħid minn qalbu warajja din it-talba. Ġesu, jiena nemmen b'qalbi kollha li inta ssew li bentala l-ħaj. Ġesu, b'qalbi kollha jiena nemmen li inti tassew il-mulej li int verament mit-talija fuq is-salib. U permess tal-mewt u l-qawmin tijak, inti salvajtni. Inti ħallast tad-dnub tijaj, mulej. Fuq is-salib inti ġarrejt id-dnub tijaj, is-saħta tijaj. Ġesu, aħfirli d-dnubieti. Millum il-qoddim li tolbok, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. U mexxini int mulej, fitri tal-verità. Ġesu, millum il-qoddim li tolbok u għalla qaddis. Użani għall-glorja tiegħek. Spiritu Santu, mexxini. Iddi bid-dawl tiegħek fuq qalbi. Grazzi Ġesu, li llum għallimtni li jiena qatt ma kkummettejt id-dnub kontra l-Ispiritu Santu. U dan napprovah għax jiena nindem issa stess mid-dnub tiegħi. Mulej, fejn jiena qiegħed fil-ħażen, nindem minn qalbi. Jekk hemm xi vizzju li għadu jaħkimni, nitolbok teħlisni minnu mulej. Eħlisni bil-qawwa tiegħek, bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek Ġesu. Eħlisni minn kull addiction, minn kull ħakma, Ġesu, millum il-qoddim niddikjara li inti r-re, is-sultan ta' ħajti. Inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu, ejja f'qalbi. Issa stess, imlini bl-Ispirtu Santu. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek, mulej. Jiena rrid ngħix għalik, mulej. Irrid inkun tiegħek, mulej. Ngħid le lix-xitan, ngħid le lid-dnub. B'qalbi ngħid jien ta' Ġesu Kristu. U li ilu biss nadura, ilu biss inqim b'qalbi kollha. Dan għall-glorja tiegħekom issir. Amen. Jiena llum maħfum minn nubiti kollha. Illum jien meħlus mill-gideb kollu tax-xitan. Jien ta' Ġesu Kristu. Għall-glorja tal-Missier. Faħħar il-mulej fejn inti u ringrazzjaw.